embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Il-kelma tal-Alla llum tgħidilna li aħna rridu nkunu xhieda u missjonarji. Dak li jgħid Ġesu huwa dak li tah il-missier. U aħna bħalu rridu nkunu x-xhieda tal-kelma ta' Ġesu li waslitilna biex ngħixuha. Nkunu xhieda u nkunu missjonarji li nwassluha din il-kelma. Bħalma kienu San Pawl u San Barnaba kif se naraw fl-ewwel lezzjoni. Għalhekk ħutiegħu narfu ħtijietna ħaniċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba ma tajniex każ biżżejjed tal-kelma tiegħek. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Aħfrilna Ġesu ta' kemm ma konniex xhieda awtentiċi tajbin tal-kelma u l-aħbar it-tajba. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Aħfrilna mulej ta' kemm ma wassalniex din il-kelma tiegħek bi kliemna u għemielna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti l-ħajja tagħna, inti l-glorja tal-umli u lena tal-ġusti. Fit-tieba tiegħek isma' t-talb tagħna biex aħna li nixtiequ dak li wettna nimtlew dejjem bil-kotra tal-ġid tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kelma ta' Alla baqgħet tikber u toktor. Barnaba u Sawl wara li temmew il-ministeru tagħhom f'Ġerusalemm, reġgħu lura u ħadu magħhom lil Ġwanni li jgħidulu wkoll Marku. Fil-Knisja ta' Antjokja kien hemm xi profeti u għalliema. Barnaba, Xmun, Luċju minn Ċireni, Manahen li kien trabba ma' Erodi it-tetrarka u Sawl. Darba waqt li kienu qegħdin iqimu lil mulej u jsumu, l-Ispirtu Santu qalilhom: għażluli malajr lil Barnaba u lil Sawl għax-xogħol li għalih sejjaħtilhom. Imbagħad wara li samu u talbu, għedu jdejhom fuqhom
u batuhom. Għalhekk huma mibgħuta mill-Ispirtu Santu niżlu Seleukja u minn hemm telqu bil-baħar għal Ċipru. Meta waslu Salamina, bdew ixandru l-kelma tal-Alla fis-sinagogi tal-Lut. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Ifaħruk il-popli, o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ifaħruk il-popli, o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Eħenna lina Alla u jiberikna, idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu, biex jinarfu fuq l-art triqatek, fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Flimkien, ifaħruk il-popli, o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi l-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Flimkien, ifaħruk il-popli, o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ifaħruk il-popli, o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Flimkien, ifaħruk il-popli, o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Jiena d-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej, min jiġi warajja jkollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu olla leħnu u qal: min jemmen fija ikun qiegħed jemmen mhux fija imma f'min batni. U min jara lili ikun qiegħed jara lil min batni. Jien huwa d-dawl li ġejt fid-dinja biex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. Min jisma' kliemi u ma jħarsux, jien ma nagħmilx ħaq minnu, għax jien ma ġejtx biex nagħmel ħaq mid-dinja, iżda biex insalva lid-dinja. Min imaqdar lili u ma jilqax kliemi, hemm min jagħmel ħaq minnu. Il-kelma li jiena għedt tkun hi li tagħmel ħaq minnu. Fl-aħħar jum, għax jien m'għedt xejn minn moħħi, imma kien dak li batni, jiġifieri l-missier li ordnali xi ngħid u nitkellem. U jiena naf li l-ordni tiegħu hija l-ħajja ta' dejjem. Dak li ngħid jien ngħidu kif qalli l-missier. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu. Taf int, meta titwieled tarbija iħarsu lejha u l-ewwel kelma li jgħidu hija kemm tixbaħ pereżempju l-missiera, kemm tixbaħ l-omma. Ovvju, it-tarbija bint l-omm u l-missier se tixbaħ lil dak jew lil ieħor jew l-oħra, mhux hekk? Għax aħna nġorru x-xebħ f'kollox, fil-fiżjonomija kif nidru u fil-karattru. Inġorru x-xebħ ta' dawk li huma l-ġenituri tagħna. U Ġesu qed jgħid: imma jiena mhux biss inġorr ix-xebħ li għandi mal-missier, iktar minn hekk. Jiena u l-missier aħna ħaġa waħda. Min jisma' kliemi, ikun qed jisma' kliem minn batni, il-missier. Għax aħna ħaġa waħda. U jinsisti fuqha u jirrepetiha anke fl-aħħar ċena. Ġesu jirrepeti jiena u l-missier aħna ħaġa waħda. Illum qed jgħidilna min jisma' lili jisma' l-missier. U jerġa' min imaqdar lili u ma jilqax kliemi hemm min jagħmel ħaq minnu. Il-kelma li jiena qed tkun hi
li tagħmel ħaq minnu fl-aħħar jum. Għax jien meċċejn minn moħħi imma kien dak li batni, jiġifieri il-missier li ordnali x'ngħid u nitkellem. Għax hu il-missier huma ħaġa waħda. Ġesu qiegħed iwassal il-kelma tal-missier bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Allura dan huwa Alla li qiegħed ikellimna fil-persuna ta' Ġesu li jrid iwasslilna il-qawwa tal-imħabba tiegħu. Għalilna jien ma ġejtx fid-dinja biex nagħmel ħaq mid-dinja, imma biex insalva lid-dinja. Għax il-kelma talla li waslilna Ġesu trid turina it-triq tas-salvazzjoni. U min ma jsalvax, mhux Alla mhux se jsalvaħ, imma l-istess kelma se tkun li tgħinu jagħmel il-ġudizzju tiegħu innifsu. Għax min ma jobdix il-kelma ta' Alla, mhux qed jagħmel dak li għandu jagħmel. Mhux Alla se jikkastigah, Alla ma ġiex biex jikkastiga jew jagħmel ħaq mid-dinja, imma bat il-Ġesu biex jarrafna t-triq tal-verità. Tant li hu stess qal jiena t-triq, il-verità u l-ħajja. Pawlu u Barnaba kif rajna fl-ewwel qari kienu mimlijin b'din il-verità li jwasslu l-aħbar it-tajba lil kulħadd. Mhux biss laqgħuha huma, mhux biss samluha tagħhom, imma rridu jixandruha, ixerduha, jaqsmuha mal-oħrajn. U għalhekk bdejna naraw issa mill-Atti tal-Apostli il-missjoni ta' Sawl u Barnaba, ta' Pawlu u Barnaba. Missjoni li se twassal il-Pawlu f'tant artijiet, f'tant postijiet, fid-dinja magħrufa ta' dak iż-żmien biex iwassal il-kelma ta' Alla. Għax il-kelma min jilqagħha tgħinu jikber, il-kelma min jilqagħha tgħinu verament ikun missjonarju, ixerred, iwassal il-kelma lill-oħrajn. Għax dan tfisser il-kelma missjonarju. Jiena nwassal il-kelma li jien ilqajt u li jien għamilta tiegħi. Għalhekk aħna rridu ngħixu l-kelma ta' Ġesu. Mhux biss nixbħuh imma ngħixuh. Ngħixu tassew il-kelma li timliena, il-kelma li tqawwina, il-kelma li tħeġġiġna biex inwassluha lill-oħrajn. Ejjew ħuti issa li smajna din il-kelma ta' Alla nitolbu fuqha u nitolbu l-ewwel għall-Knisja biex tibqa' twassal il-kelma ta' Alla mad-dinja kollha b'imħabba u b'effikaċja, jiġifieri ma jkollha xejn xi jtellifha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal-mexxejja tal-ġnus biex jifhmu u jarfu li l-kelma ta' Alla mhijiex kelma li tagħmel ħaq mid-dinja, imma kelma li twassal għall-verità, għall-paċi u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal kull min huwa għaddej minn mumenti diffiċli biex isib il-faraġġ fl-istess kelma ta' Alla, jemmen li l-kelma ta' Alla tgħinu jifhem il-preżenza ta' Alla f'ħajtu, f'ħajjitha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex aħna ngħixu fil-verità kollha, bil-qawwa kollha din l-istess kelma ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, ilqa' dan it-talb li aħna llum qegħdin impoġġu quddiemek kollna fiduċja u tama għax il-kelma tiegħek hija kelma tal-ħajja. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla, b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, interessaqtna lejk u tajtna sem minn natura tiegħek Alla wieħed u l-għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu u l-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk
واعطي لنا ukoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka l-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-Mulej Ġesu u narfu li l-kelma Alla hija kelma ħajja u li qed turina li aħna wlied l-istess Missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. Tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew insellmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu il-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċiddijoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċiddijoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opera soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-tana ħlesejna u għafmana, glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-tana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erbeħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu nikkontemplaw il-misteri tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talbtana dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna, o Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li titint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrina d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha bejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tielet misteru tal-glorja, meta Sin Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-apostli skont il-weda tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekku li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħala ma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrilna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha bejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-glorja, meta Sitna Marija kienet imtella s-sema bil-ruħ bil-ġisem akkompanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekku li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek, il-ħames u l-axħar misteru tal-glorja. Meta sitna Marija kienet inkoronata mis-Santissima Trinità bħala Reġina tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, jekkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħanna, o Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tamatana. Slim għalik, lilek inajtu, aħna li nibkun għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnidu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għallejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Nitolbu skont il-fema u għal-bżonnijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Litanija. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob Qazza għalina. xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob Om għalina. il-Knisja. Itlob Om għalina. tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob Om li għalina. zjed safja. Itlob Om li għalina. zjed nadifa. Itlob Om għalina. muxebba. Itlob Om għalina. bla teba. Itlob Om li għalina. tistħoq kull imħabba. Itlob Om għalina. tal-aġeb. Itlob Om għalina. tal-parir it-tajjeb. Itlob Om għalina. ta' min ħalaqna. Itlob Om ta' għalina. min fdina. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob Xebba għalina. li tistħoq kull qima. Itlob Xebba għalina. li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob Xebba għalina. kollok ħnina. Itlob Xebba għalina. dejjem marbuta malla. Itlob Mera għalina. tal-qdusija. Itlob Tron għalina. tal-erf. Itlob Bidu għalina. tal-ferħ tagħna. Itlob Amara għalina. tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob Warda għalina. mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tal-aqda. Itlob Bib għalina. tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob Ken għalina. tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob Sultana għalina. tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista mingħajr l-ewwel ħtija. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja.
Aħfrinna nitolbuk mulej. ħarruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħarruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li Sammiki l-Arkanġlu. Sammiki l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġarraw fid-dinja għat-telvin tal-erwieħ. Amen. Sanġu talba l-San Giuseppe, slim għalik, ħarris tal-feddej, u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija iddiet il-fiduċja tagħha. Miegħek Ġesu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kum issir għalina u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paolo Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimo tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.